Fl-istess ħin li l-Partit Nazzjonalista nieda l-iskema ċedoli biex jissellef il-flus u jibdel f'ċedoli d-dejn li diġà jeżisti, l-uffiċjali tiegħu qed jibqgħu ma jridux jgħidu kemm għandu dejn il-partit. F'intervista ma' The Malta Independent, il-President tal-Eżekuttiv u l-moħħ wara l-iskema Anne Fenech qalet li din mhi xi ħaġa li nista' ngħid, hija figura interna u ma nistax ngħid kemmi. Il-President tal-Eżekuttiv qalet li minkejja dan hemm aħbarijiet tajba għall-Partit Nazzjonalista għaliex dan irnexxielu jirregolarizza id-dejn mal-banek. Ikkonfermat li biex sar dan il-Partit Nazzjonalista spiċċa bih il-proprjetà u l-każini tiegħu fosthom dak ta' San Ġiljan. Skont Anne Fenech il-proprjetà hija dik li tagħti serħan il-moħħ lil dawk li jselfu. Fi kliem ieħor fejn ma jasalx il-ħlas hemm il-bini. Tant li meta mistoqsija dwar dak li qalet Rosette Take, Segretarju Ġenerali li m'hawn xejn garantit, Fenech qalet id-dar ċentrali waħedha smata 16 miljun euro. Naħseb dik twieġeb il-mistoqsija tiegħek. Eventwalment reġgħet sostniet li l-Partit Nazzjonalista għandu diversi proprjetajiet. Fl-istess ħin ikkonfermat dak żvelat fil-kulħadd ta' nhar il-Ħadd li l-għanewlieni ta' din l-iskema u li jitħallas id-dejn. Fil-fatt il-kulħadd żvela kif hemm dejn li nbidel f'ċedoli. U minkejja l-intervista ta' żewġ paġni fuq is-suġġett ma' min fassal l-iskema, dawk li taw il-flus baqgħu sigreti u se jibqgħu sigreti biex l-iskema se tibqa' kif bdiet, ibbażata fuq il-ħabi.